Idrix li ħajistalla l-madum. Apparentament, għetromma lissa fil-pod backstage. Jider l-għandu tracksuit u. Rigovert! Rigovert! Ma jisit part-time cleaner, jew. Kifet? Xħazin, spettaturi. U xħin għal-ħallu kem? Alright, alright. Eċ għallu maġieġi, mort naqa training. Kif mort? Mux ħazin. Tħossok tajja. Isma, aħna qabel kollox taqna nlaqgħu knaqa ma' Digby. Umiltaqaf titmiegħu, però attenta xu jibża. Ma' spiritu pront fuq u kif qed jew. Mela. Tiġik xi idea. Aw ħanibdew minn hawnhekk. Ħanibdew minn hawnhekk. Għada ħda xejja. No, għallet. Digby huwa. Kif tissejjaħ kif naħjar? MC tista' MC sewwa. MC ġeneralment hekk naqa hip-hop tajjeb fuq il-mic joħroġ b'dawk l-erba' kelmiet jaqblu dal-affarijiet. Taftam lilna biċċa tinqal għal dal-istil forsi taqbad dak il-mic araw tipprova biċċa jew. Kollox fidejk, ħajrejt jek jekk inti tixtaqek jew le. Rajt, ħanipprovaw. Mhux kulħadd ikun kapaċi. Mhix preparat. Però ħanipprovaw, korrett? Prova. Għandek 10 sekondi fidejk. Inti biex. Forsi tagħmlu xi collaboration għal fid-dans ma jridx imur imma. Mob fidejja, track suit libes, żarbom bomba. X'taħseb tagħmel? Taħja, mhux ħażin. Oh, x'għandi futur. Għandek ir-ritmu. Għandek ir-ritmu hemm ir-ritmu forsi hemm in-nuqqas ta' Inti bla Mike jeta li sta' jkun? U fej għamilta? Kurzita, ta'. Nasabu għalli. Permettu l-naftit għan raw da' xej. Rik xie ġralu. Rigover xie ġralu. Kemm jistaj? Jgħat parti da' xej intimi. Alright, sibna. Alright, sibna l-Mike, mela għantuk ċans li t-raġġa. Li t-raġġa l-Mike. Attenta, attenta, xe t-tamel ħafna storbju meta tkun twissi l-Mike. Prova. Għati ċans, għati ċans. Għati ċans. Għamlu l-lum minn barra, sa maġġara xe. Basta, ġibbi triksu dal-ħodu. U għakas. Smani, forsi għattej dax tibta programmu, forsi għantek naġu fejt. Program serju, sezzjoni tija għen serja, għattu għanċajt l-affarijiet, ok? Biex, fekka sajt li, għaxina nġijaw, għaxxol biex nbiħ l-affarijiet, ene. Għaxġej, nirrepja u għek, jek tibni nbiħ l-eksin ta' rrepping, nbiħ l-ek. Għarra, jgħu għu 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 Xini dis-seng? Xini? Ma fimtiex. Fuq id-dar. Fit-kost tal-Malti? 25 euro. 25 euro għal-kost tal-Malti? Apparti ċajt, hu posto kemmek? Iva. U fidejk. Ibda bieħ. Fidejk. Mela, qabel ma nibda bieħ, nishtiq namel appell, għandi novità. Jisima Regaline. Xini di Regaline? Regaline hija numru ta' telefon tista' ċempel, il-number 21000000. U dan qed tista' saqsi affarijiet u fuq l-affarijiet li nbiegħ. Ma nibda dal-prodott. Kif meta jista' ċempru lek daw? 24/7. Anke bil-lejl. Taf xi ġifier 24/7? Ejja naf xi ġifier. Le, ħajkunu miftuħin 23 ta' Lulju. Dak iġifier, mhux 24/7. Fidejk, boss. L-ewwel prodott li ħa nbiegħ. Għandna qed jissettja. Iwa. Huwa l-bomba mix mop. X'inhu l-bomba mix mop? Il-bomba mix mop huwa mop. Fej huwa ħafif. Size bomba mix, għalhekk jismu bomba mix. U inaddaf bi kwalità eċċezzjonali. U llum tagħtu kemm eċċezzjonali qel ħantikom il-prova tiegħu. Il-prova tal-mob bomba mix, se taraw ħara. Kemm wiżi. Jien ġib l-għadu tal-ħmiġ. X'inhi? Il-ħamrija. Il-ħamrija hija l-għadu tal-ħmiġ. Il-ħamrija. Mela ħan ġib madumit, nitfa' l-ħamrija. U nitfa il-mob u tara kemm inaqfu. Ma ħanġib l-ħamrija. Waqt li qed iġib il-ħamrija. Ovvjament il-ħamrija ma jkabbel il-ma biex tkun ittaratu kif era l-madu. Il-ħamrija minn fejn ġibta, spew mhux xi round about. Min xi round. Taħalluha. Prosti, jiġifieri nappellaw lil minnu responsabbli tar-round about dal-affarijiet biex jieħoseb li ma jkun hemm ħadd bħar-Rigovert li jisraq il-ħamrija biex iġib biex il-mob tiegħu hawnhekk. Sa da tante ħe. Mara ta' d-dar. Tistaw tkomplu s-siegu. Mara ta' d-dar. Ġit mid dar t-tifel jara bil-fudu. Hamrija, hamrija. Tinkwa ta' xej. Mob bomba mix jgħata ta' waraw, xie klassi għaraw, moħkomaw. Mem ċafej ta' saru ħafna ċaj tu ċeri moħli għalfej. Għalfej, għalfej. Għaraw. Għaraw xie klassi għasħos ma t-ismazin jura għasħos. Nisa l-għara. Għaraw xie klassi.
Il-madum, mux bieċa, il-madum ġdijt iġibulek, ġdijt iġibulek, mux bieċa t-għandilkom, għaraw. Jekki kuna meddut jneħħu kol ma' l-ħu. Kollox jneħħi, toqqax t-inkwieta dal-mob. Tantu għa. Dak mux mob, dak skwieta, le. Jem, t-prufax t-għacċaj, t-prodotti t-għaj, mux bok metti. Għara, jinnaf ċak n-bieħ, toqqa mob. Mob, bomba mix. Kumpanija ġermaniza, xaċċajten, ġivetu għax t-ġini t-ċajt jek l-ġbok, n-ringrazzja kum ħafna. Issa, ta' dur il-prezz kemmu, il-prezz kemmu ta' dal-mob. Il-prezz huwa ta' 14 euro. 14 euro, u jek t-ċiet nej, 65 euro, raġu ferda di. Mela kan dak 14, jek t-ċiet nej, 65. Bomba mix, għalek dawa bomba mix, mob. Maħħom, apparti broċa tal-arrivo. Forsi jajna kanka trasport, mo ta' sib xie roundabout, tisibda xie għamrija. Imma insomma, apparti broċa għamrija. Għanġib u kol dressing grounds. Xie sumu? Dressing grounds. Daw dressing grounds. U kol ġermani. Xaddu xie sa' mal-ground imma. Għajtan ma ta' delbisa ta' fuq l-art tkun, għalik dressing ground. Għaraw xie klassi. U fil-ħodu forsi bil-dressing ground. Idem ta' klassi mek. Executive. Bil-dressing ground. Ta' kil-mic. Dressing ground, classy executive, on filo dom it bekafe, but the more forsi, not daft, champilt, executive. Mala biom, we had 14 euro, nay 65, kollo shlimkien, 39. Għaxi klassi. Mux jett tamme sens. Jett tamme sens, ħafna. ħana jgħak met, ma nafx jaffet, prof tuqqa ċajt. Le, toħod. Għaxi toħod. Metz, ija teorija, veraz, ma la 14, 65, kollox l-imkien 39. Worth it, signor. O zgulli worth it. U għall-ewwel 10 li ċemplu, inti jom il-ħamrija wkoll. Għara x-offert, għall-ewwel 10 li ċemplu, ħamrija wkoll. Għandek biżżejjed biex jħallu l-pjanti fihom? Ejja, ejja. Xikkem tikkalkula bil-rija? Għandi jissu tunnallatu, tunnallatu ħarġa misqallija. Misqallija? Iwa. Mux prodott ġermanisti darba? Il-ħamrija li, il-ħamrija taljan. Nirrigrazzjaw ħafna Rix, skadilek il-ħin sfortunatament. Nisperaw ma narawk xaktar. Nikonsed bieħ, ħaj. Ukoll, ukoll, dressing ground oħra, ġermaniza kol, xrajt rajs. Olejt, mela għal-min għadu ma qatax qalbu mir-rikoferti l-prodotti tiegħu, toħdix kontri, għara, l-taqxej xwitx ta' fanna. By the way, ser tajjeb ħafna bl-emozzjonijiet li toħroġ minn wiċċek verandu, grazzi għal-mija kien nies. Rikoferta għal-darba oħra fuq Facebook, tistgħu.